Bil-ħatra ta' 10 assistenti kummissarji ġodda l-Korp tal-Pulizija kellu jum ta' rekord kif dan kien l-ikbar numru ta' assistenti kummissarji maħtura f'daqqa. Fi kliem il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar dan huwa parti minn proġett holistiku biex il-Korp ikompli jissaħħaħ fil-waqt li jiżdiedu l-opportunitajiet għal kulħadd. Huwa saħaq li dan se jwassal biex f'kull distrett ikun hemm 4 assistenti kummissarji u bekk ikompli jintlaħaq lan prinċipali li tiżdied il-preżenza tal-pulizija fit-toroq. F'din iċ-ċerimonja l-Korp ħatar ukoll l-ewwel assistent kummissarju mara minn mindu bdew jidħlu uffiċjali nisa fil-Korp tal-Pulizija fis-sena 1956. Tkellimna mal-assistenta kummissarju ġdida Alexandra Mamo li fissret kif dan ikompli jħeġġeġ iktar nisa jinaqdu mal-424 uffiċjali nisa fih dan il-Korp. Huwa ta' onura lija illi għandi din il-kariga fissem il-kollegi tiegħi nisa fih dan il-Korp tal-Pulizija u anke korpi dixxiplinati oħra. Nemmen illi mara wasalna hawnhekk u nawgura wkoll l-nisa kollha sabiex b'determinazzjoni, b'sakrifiċċju, b'impenn jaslu sa fejn wasalt jiena. Din kienet opportunità wkoll biex il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia jaqsam il-pjan tiegħu għall-Korp għal 5 snin li ġejjin bil-prinċipji iduru mal-kuntatt maċ-ċittadini u l-prevenzjoni tal-kriminalità. Hemm diversi passi li jridu jittieħdu fosthom illi jridu jifhmu li jiena ħankun il-leħen tan-nies. Ukoll ħankun qegħdin naħdmu fuq il-prevenzjoni mill-kriminalità. U allura rridu l-iktar il-pulizija ikunu fit-toroq, iżommu d-disciplina, iżommu r-responsabilità tagħhom, jimxu wiċċ rashom fuq onqhom u wiċċhom il fuq, imma l-iktar importanti li jkunu viċin in-nies.